Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġibgħna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qegħdin fi żmien sabiħ, żmien tal-Għid, qegħdin fin-novena tal-Ispiritu Santu bi preparazzjoni għal Għid il-50. U llum qegħdin niċċelebraw il-fest tal-San Mattija Apostlu. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ tal-familja Aksisa. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindemu jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna ħarina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti għażilt lil San Mattija u daħħaltu fl-għaqda tal-Apostli. Bit-talb tiegħu imlina bil-ferħ ta' mħabbtek u għodna mal-mażulin tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak il-jiem Pietru qam f'nofs il-ġemgħa tal-aħwa li kienu b'kollox madwar 220 ruħu qalilhom. Ħuti, jeħtieġ li jseħħ l-Iskrittura dak li l-Ispirtu Santu ħabbar f'hom David u Ġuda li kien il-mexxej ta' dawk li qabdu lil Ġesu. Għax hu kien wieħed minna u kellu sehemu f'dan il-ministeru tagħna. Hemm miktub fil-ktieb tas-Salmi issir ħerba id-dar tiegħu u ma jkun hemm ħadd li jgħammar fiha u ħadd ieħor joħodlu xogħlu. Jeħtieġ għalhekk li jingħażel wieħed minn dawk li ssieħbu magħna tul iż-żmien kollu li jilmu lejn Ġesu kien dieħel u ħireġ magħna. Ibda mill-Magħmudija ta' Ġwanni sa dakinhar li kien meħud minn magħna u jkun flimkien magħna xhud tal-qawmien tiegħu mill-imwiet. Imbagħad resqu tnejn, Ġuseppi imsejjaħ Barsaba li jgħidulu wkoll Ġustu u Mattija u talbu hekk. Mulej, int li tara fil-qalb ta' kulħadd, uri li ma minn dawn it-tnejn int għażilt biex jieħu il-post ta' dan il-ministeru u l-appostolat li minnu telaq Ġuda biex imur fejn kien jistħoqlu. Imbagħad tefgħu ix-xorti u weqgħet fuq Mattija u dan issieħeb mal-11 il-Apostlu, il-kelma tal-mulej.
Sar responsorjali mnajdu fl-imkien. Il-mulej qiegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Faħru għaddejja tal-mulej. Faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem fl-imkien. Min tluħ ix-xemx għanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewit u sebħu fl-imkien. Minu bħal mulej Alla-tagħna li qiegħed fil-oli u ħares l-isfel lejn ismewit u lejn l-art fl-imkien. U li jqajjem mitrab l-imsejken u jerfa' mill-miżma l-fajjar biex mal-gbarat iqiegħdu u mal-gbarat tal-poplu tiegħu fl-imkien. Inqumu bil-wifqa. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u bil-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: kif ħabni missieri hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħallsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxejn kif ħabbejtkom jien. Ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikkmandakom li tħobbu lil xulxejn. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejt l-ewwel kelma fuq San Mattija, fuq il-qari tal-Vanġelu, imbagħad ngħid kelma fuq in-novena tal-Ispiritu Santu. Fl-ewwel lezzjoni li smajna mill-Atti tal-Apostli smajna l-għażla ta' Mattija. Interessanti, dan Mattija kellu jieħu post Ġuda l-Iskarjota biex jinżamm in-numru 12 il-tribu ta' Iżrael, in-numru tal-Apostli. Interessanti il-kriterju ta' dawn l-Apostli. Ma qabdux għażlu wieħed hekk. Rid ikun xogħol ta' Ġesu. Wieħed li jgħix ma' Ġesu. Wieħed li jakkompanja lil Ġesu mill-magħmudija tiegħu minn Ġwannej sal-qawmien tiegħu mill-Imwiet. Kif jista' jippriedka jekk ma jkunx midħla ta' Ġesu? U dan il-kriterju għadu l-lum. Kif nista' nippriedka lil Ġesu jekk jien m'iniex midħla ta' Ġesu? Interessanti wkoll li ma qabdux għażlu wieħed hekk. Imma resquhom il-komunità. Resqu żewġ tirġiel il-komunità stess. Jiġifieri kellhom il-backing tal-komunità.
għażlu tnejn, Giuseppi il-Ġustu u dan Mattija. U kif ħajaħżlu? X'aktarx kieku konna aħna kienu noqogħdu naraw x'ċertifikati għandhom. Le dawn tellewhom bix-xorti. Interessanti din, mhix xi ħaġa ġdida ta' fil-iskrittura nsibu diversi drabi li tintuża din is-sistema u dak tafu għalfejn. Biex ma jkunx hemm interferenzi mal-grazza tiegħi kif joġob lili, mal-interessi tiegħi, ħajażel Alla. Hekk kienu jirraġunaw il-Lut. Tintuża anke fl-Antik Testament diversi drabi li jtellew ix-xorti. Biex l-għażla mhux tkun skont il-gosti tiegħi, skont il-burdati tiegħi, skont il-grazzja kif inħossa jien, imma jaħżel Alla. Kemm hija importanti. Aktar importanti li jażel Alla milli nażel jien. Għalhekk itellgħu x-xorti, aħna naraw għas-samba, nistgħu naraw għas-samba din, għażla bħal dik, nħallu f'idejn Alla. Għall-poplu Ludi kien jippreferi dan il-mod, jiġifieri San Pietru li qed jagħmel din il-biċċa xogħol, l-għażla ta' Mattija bħala apostlu. Aħna ħan ikkonfermaw biss dak li jażel Alla. Imma Alla ħajażel. Is-selta tal-Vanġelu tal-lum ukoll hija interessanti. Ġesu qed ħajħalli l-Apostli, qegħdin naqraw mill-kapitlu 13 ta' San Ġwan, u qed jgħidilhom isma' l-kmandament tiegħi huwa dan li tħobbu lil xulxejn. Naturalment iġi f'moħħna din il-mistoqsija tgħid imma dan Ġesu kellu bżonn jikkmandana biex inħobbu mhux kulħadd iħobb. Mhux kulħadd jaf iħobb. Hemm bżonn tagħmlu kmandament. Ġesu kif għamlu kmandament? Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxejn. Kif ħammur ngħid wieħed żagħżugħ jew żagħżugħa ngħidulhom isma' il-kmandament Alla li tħobb. Kif sa ngħid lit-tfal hemm bżonn nagħmluhom kmandament biex it-tfal iħobbu l-ġenituri tagħhom jew il-ġenituri biex iħobbu lit-tfal. Meta Ġesu qed jagħmel il-kmandament qed jgħidilna tħobb mhux kif jaqbel lilek. Tħobb mhux kif trid inti. Tħobb mhux kif taħsibha inti, ma kif nagħlmek jien. Għalhekk jagħmlu kmandament. Meta Ġesu qed jagħmel l-imħabba bħala kmandament, qed jollija minn livell naturali għal livell sopranaturali. Ħobb ma kif tara lili, kif ngħidlek jien. Kemm hija importanti din. Għalhekk Ġesu l-imħabba jagħmel kmandament, ma jħallix fuq livell naturali, normali, uman, imma jollija fuq livell divin, fuq livell sopranaturali. Qegħdin fin-novena tal-Ispiritu Santu fid-Djoċesi tagħna qegħdin nimmeditaw fuq ir-rikonċiljazzjoni. Matul din is-sena kienet iddedikata għar-rikonċiljazzjoni. Smajna fuq rikonċiljazzjoni fl-eżerċizzi ta' Ramadan. Anke fin-novena tal-Ispiritu Santu qegħdin nirriflettu fuq ir-rikonċiljazzjoni għax nemmnu anke li l-Ispiritu Santu jaf iġejb ir-rikonċiljazzjoni. Fl-ewwel ġurnata meditajna ta' din in-novena tal-Ispiritu Santu, immeditajna fuq ir-rikonċiljazzjoni ma' Alla. It-tieni jum kien ir-rikonċiljazzjoni magħna nfusna. Nitgħallem naċċetta lili nnifsi. L-Ispiritu Santu jagħtini d-dawl biex naċċetta anke l-limiti tiegħi. Imbagħad it-tielet ġurnata kien hemm rikonċiljazzjoni mal-oħrajn. Il-bieraħ ir-rikonċiljazzjoni bejn il-koppja, bejn il-koppji. U llum ir-rikonċiljazzjoni fil-familji.
Qegħdin nitolbu l-Ispiritu Santu biex idawwal ir-relazzjonijiet tagħna fil-familji. Tgħid għandna bżonn id-dawl tal-Ispiritu Santu, tgħid għandna bżonn il-ħlewwa tal-Ispiritu Santu fil-qafas tal-familji tagħna. Tgħid għandna bżonn l-għajnuna tal-Ispiritu Santu biex ma nintrebħux mill-burdati, mill-egoizmu, mill-ħafna ħsibijiet fiera. Kemm għandna bżonn l-Ispiritu Santu biex inżommu r-rispett, l-imħabba, l-altruiżmu, dedikazzjoni, il-ġenerożità fil-ħdan tal-familja. Dan huwa l-messaġġ tal-liturġija tal-lum. Qegħdin nitolbu l-Ispiritu Santu llum biex idawwal il-familji tagħna. L-Ispiritu Santu biex idawwal ir-relazzjonijiet ta' dawk li jgħixu fil-familja. Il-ġenituri lejn l-uliet, l-uliet lejn il-ġenituri u kollha kemm aħna bejnietna. Speċjalment nitolbu l-Ispiritu Santu biex ma jħallinix nintrebħu mill-preferenzi jew mill-burdati. Aħna nroddu ħajli l-Alla għalli xoġbu jażel l-San Mattija biex ikun apostlu flok Ġuda l-Iskarjota, nresqu qudiebu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li intennu. Temmu lej ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Temmu lej ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għal dawk li l-ġiel u n-nisa li fil-Knisja ġew imsejħa biex jagħtu xhieda ta' Kristu imsalla pulxu xtat fil-klawsura biex iskiet tagħhom ikun mimli balla u bis-sliem tiegħu nitolbu. Temmu lej ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għal dawk li fis-soċjetà għandhom karigi pubbliċi biex jagħmlu xogħolhom b'sens ta' imparzjalità u servizz nitolbu. Temmu lej ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għal dawk li ma jifhmux kemm kbira l-imħabba tiegħek sabiex ikunu meħlusa mill-biża' u jiskopru l-ferħ li jgħixu fil-ħelsien ta' wliedu nitolbu. Għalina l-koll biex ngħixu l-fidi b'mod attiv u responsabbli f'kollaborazzjoni jumli u matura mar-rajja tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li nkunu aktar familjari ma l-Ispiritu Santu. Qegħdin fin-novena tal-Ispiritu Santu mulej għatina l-Ispiritu tiegħek f'dak kollu li naħsbu, nixtiequ, ngħidu u nagħmlu nitolbu. Ismana? Nitolbuk mulej għal familjari aksisa biex tinsaħ tijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-bżonnijiet tagħhom. Għatjom dak kollu li jeħtieġu fil-ruħu fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, nitolbu għal dawk li jduru bihom, u nitolbu għal dawk li għaddejjem minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jinsewx l-għajnuna u d-dawl tal-Ispiritu Santu nitolbu. Nitolbuk għall-istudenti tagħna bħalissa għandna ħafna studenti qegħdin jagħmlu l-eżamijiet, nitolbu biex il-mulej jidawwalhom, nitolbu għal pajjiżna, nitolbu għal paċi fid-dinja, nitolbu għall isfijiet tagħna li qegħdin ruma għal vista għadlimina, nitolbu wkoll għal saċerdot li miet il-bieraħ fil-għaxija, Nur Raymond Kassar li kien student magħna hawnhekk fis-seminarju tagħna biex il-mulej jagħtih il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. U Alla li għażilt l-apostli biex jagħtu xhieda tal-qawmien ta' ibnek mill-imwiet, għad li jenna li nżommu sħiħ fit-tagħlim tagħhom, fil-għaqda ta' bejnietna, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Bi Kristu siedna.
موفيد للالتار تيك أن يغفر خطايانا حاجة ودميك مجبور أفضل ظاهر أنا جيلي استغلق عوناته بركيلان يهوي الطلبة تقرب لي مبروك الأمول يدوني فايرة لي من قلبنا قول إنت إليك شفروا ولوف يمكن ما طالبنا نبدو لك جسمك وفي دمك رانتك والبركة الروح يسيب فيك مدام أبا مسلم وفيد وفوق ناصر الجيب Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun ġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lejn l-offerti li bil-qima kollha il-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek fil-festa tal-Apostlu San Mattija u permezz tagħhom wettaqna fil-grazzja tiegħek. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Neżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Inti rajji tajjeb ta' dejjem ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġġuha dawk stess li int qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
Miċ-ċekont tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar murej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari ksisa li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Mattija Apostlu, ma' l-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfirna bil-bied, bħalma naftu l-minuħati għalli. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu għandna l-ħajt il-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu id-din tal-ġisem u d-demm qaddes tiegħek. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minn. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja.
tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej int Alla l-għoli, Sultan qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjieba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Ejo bħala ringrazzjament għal qalbin ngħidu flimkien in-novena tal-Ispiritu Santu. Spiritu tal-erf, aħna nadurawk, urina x-xejn tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-importanza tal-ħwejjeġ tas-sema. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu tal-fema, aħna nirringrazzjawk, dawwalna bil-fidej biex tmexxina f'kull opra tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu tal-Kunsill, aħna nfaħruk, għamilna ubbidjenti għat nebbieħ tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu ta' qawwa, aħna nberkuk, għamel li nirbħu dejjem l-edewwa ta' ruħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu ta' xjenza, aħna nigglorifikawk, għenna sabiex naqelew il-vera sapjenza tal-qaddisejn. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu tal-pjetà, aħna nitolbuk, għamel li nitolbuk aktar bil-ġabra u bl-akbar fervur.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Spiritu tal-biża' t'Alla, aħna nħobbuk, żommna dejjem fil-preżenza tiegħek dejjem u kullimkien. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Ejja Spiritu Santu imla qlub tal-fedili tiegħek u ħeġġeġ fihom in-nar tal-imħabba tiegħek. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek huma jinħalqu u inti tġeddet il-wiċċ tal-art. Nitolbu. Xerred dejjem mulej id-doni tas-sema fuq il-familja tiegħek u bit-talb tal-Apostlu San Mattija għamilna denji li nissieħbu fil-wirt tal-qaddisejn fis-saltna tad-dawl bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd ta' fil-ħlewwa ta' Mejju tagħna Marija u kemm jieduh lejju dak jismek sabiħ kemm toħroġ qawwija dil-kelma minn qalbna bit-tama li ta' qalbna jagħtik l-akbar ġieħ. Jintlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien jintlom ta' min ħalqek bik mimli kull żmien.